ċabċipa spontanja u emozjonanti laqet lil Mark Piscopo il-Lullu għall-aħħar tislima li huwa nata fil-Knisja ta' San Publiu fil-Furjana, propju feluq sninu fejn preżenti kien hemm mhux biss qraba u ħbieb iżda wkoll diversi appassjonati mix-xena tal-futbol lokali u plejers tat-tim nazzjonali Malti. Preżenti għall-funeral kien hemm il-President u tmexxija tal-Malta Football Association, plejers mit-tim nazzjonali Malti kif ukoll il-coach nazzjonali Davis Manja, l-ex kit manager tat-tim nazzjonali Malti mit fleta ta' 52 sena. Waqt l-omelija tiegħu Dun Charles Cini saħaq kif lil Mark kulħadd kien jafu bħala raġel ferriħi, tħuli, qalbu tajba u fuq kollox iħobb lil Furjana u lil Malta. L-istess sentiment kien espress minn diversi ħbieb ta' Mark Piscopo li esprimew id-dieqa tagħhom għat-telfa ta' persuna tant għażiża. Mark Piscopo aħjar il-Lullu kien ifisser ħafna xalija minn barra minn ħabib tal-qalb huwa familja. Kien persuna b'raġel b'qalb tad-deb, raġel umoristu ħafna, pjuttost ngħid li kull fejn kien dejjem bid-daħqa fuq wiċċu u il-main target tiegħu kien li jdaħħaq in-nies u jara li n-nies jitqu fejn ikun hemm hu. Ħajħalli void kbir f'qalb kull Furjanis, f'qalb kull sportiv naħseb Malti. Aħna ħbib tiegħu gburin ħafna bih għax huwa kien bniedem rispettat. Il-familja tiegħu, il-mara tiegħu, it-tifel tiegħu, ommu u ħutu għandhom għalfejn ikunu gburin li hu kien parti Mark il-Lullu kien parti mill-familja tagħhom. Tin karattru ferriħi, hekk inti jkollok daqsxejn tan-nervi jew dwejja kif tara lilu tinsa kollox. Kien bniedem jista' jgħinek fejn jista' jgħinek, in-nies ħobbuh jiġbidhom fejn ikunu, kulħadd jara li ħajmur warah. Jiena kelli xorti fortatament u disgrazzjatament li jiena naħdem l-isptar u għex l-aħħar ftit żmiet tiegħu fis-sala fejn naħdem jien kellu ġinieqes ukoll, jiġifieri il-weġġa kienet doppja, imma fl-istess ħin għandi unur li bqajt nagħmel kollox miegħu sal-aħħar li stajt nagħmel jiena u n-nersi sħabi kollha tal-Oncology Ward 1. Ma tistax tiddiskrivi il-Mark Piscopo f'ġi sekondi għax Mark Piscopo huwa bniedem uniku. Jiena ftit xurilu tlift il-missieri, ħassejta ħafna u meta miet il-Lullu ħadd ċokk kważi daqs meta miet missieri. Għalija kien ifisser ħafna l-Lullu. Mark Piscopo kien persuna popolari ferm fost dawk midħla tal-futbol lokali fejn ħafna kienu jfaħru għall-pożittività li dejjem kien juri kemm fil-futbol kif ukoll fil-ħajja personali. Mark Piscopo serva fl-irwol ta' kit manager tat-tim nazzjonali Malti sa mill-2010 għal 104 partiti tat-tim nazzjonali. Intant wara l-qudiesa il-Lullu ntlaqab ċabċib quddiem il-klabb ta' Florjana, klabb flejn bla dubju Piscopo għatta parti kbira minn ħajtu. Aktar kmieni din il-ġimgħa Mark Piscopo nata wkoll tislima waqt il-partita tat-tim nazzjonali Malti kontra San Marino.